Mela darba xtrajt online u provajt nishtri flok u headphones. Sewa? Il-headphones qatt ma waslu, pero ma kienx interessani, għax dejjem dal-flok partikolari xtrajtom mill-Amerika u provajt nishtri iktar minn wieħed. Flok, l-istess flok, exactly. Kien hemm xi tlieta differenti sewa. U vera xtaqtom kontadni żgħir, kontadni kemm niskopri li ommi kollha kard, u provajt nonf illa naqra. U taf ommok bija dil-istorja x'inti magħruf li tagħmel affarijiet minn wara tiegħuk, minn wara Le, ommok. ma issa ta' permess tal-video online. Taħseb inti raġ ħanajdlek di. Permess ta' dal-programm. Inkixfu li ħafna borom. U kemm iġġilit ma' nies? Ħadd. Let, anzi jarawni n-nies u jgħidu li biex naqlalkom. Anka li ta' Jek, aqlalom il-dawk ta' aqlalom. Nejdilom ma nistax, għax dawk il-bossisti għaj. Vera twaqqana n-nejk, sorry, ta' Għala. ma tistax taqlanna, istantuk xi ċensura. Jena. Provaw, ma mhux ġemina Emma dik għara l-perspettiva li għandhom in-nies issa fuqkom, li intom ta' elawli, u jien ma għalkomx Mhix bizzejiet. perspettiva, aktar hija realtà. Realtà. U provajt nishtri minn il-website Amerikana u nistenna. U ma jiġux. L-Amerika is not a good idea. Le, ndunajt, infatti ma fax nishtri. Apparti li dal-qalziet li xtrajt u mill-Amerika minn website oħra. Tafal fej, għax I like to be in U America. xtrajt u daqxej expensive għal-kem jider ta' drab. U kif inżilt il-pjazza u għetnejt il-sħabi li għandhom il-sinom ta' t-sokkor għal xie xtrajt. Allu li ġvin għattom fuq daqsek flus. U kemm jiswa dak biex il-qalziet? xtrajt għalziet l-Verdala skola, l-skola ta' Verdala għandhom bħalom bħala treksut u ġejt ħazinaġa, Ma pax dak vera. ditta, dak ditta. Yes. Stikkat, jgħat. Ma Nejlek il-mont tal-birgu għolguna. ma Mandu xejn. Għall-lajbrek inserta fuq, u marrit nejt xej fej tħul gideb, imma l-lajbrek inserta fuq u da, l-item. Promise to Jesus. Nieħdok il-ħamrun hemm ġiex tiħwienet u hemm ħalu. Naf, isma, etnejlek xtrajdan u ġiġ l-issa toħra kont minn Ma tiġibhom mill-Amerika ġifieri. Eżatt, emma konti fissat dak Tajjeb, iż-żmien, wara, ej. Insomma, u bdejt nibat li emails jien isma' jiena xtrajda l-flok, insomma, u l-headphones ma kienx interessani iktar minn il-flok. U bdejt nibat emails. Daqxej fjuri, floral print. Tisma'. Għax għak kopji l-bess, naqra. All right, ejja raġ. Insomma, bdejt nibat li emails, mija ma jtux kasi, u dal-affarijiet, insomma, u bdejt taqbiż li, kont naħseb bat xi 5 emails. Tella l-Amerika? Le. U jaddi żmien u kont insejtom dal-affarijiet. Ejja. Jaddi żmien u kont insejtom li batti li emails taf kif taqta' qalbek. Ma jaddix naqra iktar żmien u nirċievi xi 10 flokkijiet mill-istess. U ejja. Bis-serjetà tnejdilhom. Bis-serjetà. Il-headphones qatt ma waslu. Imma żomm, u tal-flokkiet fejnu? Għanti n-nis tal-birgu. X'nambihom? Naħseb taħħom il-dawk tal-Eurovision. Naf xamela attivu. Jirbsuhom fil-festa. Eurovision, hemm tlieta. Waslu li flokkijiet. Taf li nem nekraġ fuq għadi. Le, għax inti naħseb huma San- peress li hemm delay minn l-Amerika. On a side note, tiftakar meta darba, konna xajna dal-gazebo. U kien waslunna xi 4 gazebos. Dejjem naslinna wieħed. Tiftakar? Tal-xismu għaw, ftitilu di, le? Jasal wieħed. Ma tjerġi ġideli. Jasal ieħor. Ma tjerġi ġideli. Ħassejtom dak il-ħin kif waslit li Jew waħlet l-buttuna, fajbatom. Bl-istess ħagġa ġej. Ħajib qasejja. Ħudhom il-flokki. Ek ħassejtom li qalu li insomma. Dik kienet l-istorja l-darba xtrajt online u waslu li ġabba flokkijiet.